Fl-aħħar xhur waqt skola sajf, 172 tifel u tifla li twildu fl-2018 sarulhom testijiet ta' screening b'xejn f'għajnejhom bħala parti minn proġett pilota li tmexxa mid-Dipartiment tal-Kura Primarja. Dan il-proġett sar f'5 ċentri li jkopru nħawi differenti fil-pajjiż, fil-Qawra, f'Birkirkara, f'San Ġwan, fil-Fgura u fiż-Żejtun, bil-għan li ċertu kondizzjonijiet fl-għajnejn li jistgħu jikkomplikaw ruhom maż-żmien jiġu evitati. L-Entity Lead tal-Allied Health Services tal-Kura Primarja, Robert Gallia, spiegatilna kif wara li sar kuntatt mal-amministrazzjoni ta' skola sajf ġie deċiż li dan il-proġett pilota jsir ma' tfal imwilda fl-2018. Dak iż-żmien huwa dik l-età huwa meta tfal ikunu jistgħu jibdew joqogħdu bil-qiegħda u jkunu jistgħu jsegwu ċerta istruzzjonijiet kif suppost mingħajr ħafna input ta' xi ħadd adult. U għalhekk ikun iktar faċli biex tagħmel dawn it-testijiet. Bħalma rajtu t-testijiet jużaw kemm anke l-kitba kif ukoll l-istampi. Allura l-testijiet huma wkoll adattati biex it-tfal li jkunu bdew jafu jaqraw litri jidentifikaw litri mentri dawk li jafu jaqraw jidentifikaw l-istampi jużaw lilhom biex ikunu jistgħu jipparteċipaw f'dan it-test. L-screening fl-għajnejn mhuwiex invażiv fejn mhux biss ġiet iċċekkjata l-vista ta' tfal imma anke kundizzjonijiet oħra li seta' kellhom f'għajnejhom. Ir-rol tal-ortoptist, il-professjoni ta' ortoptist hija li tispeċjalizza fuq kundizzjonijiet li għandhom xi jaqsmu mal-movimenti tal-għajnejn. Jista' jkun hemm diffikultajiet li għandhom xi jaqsmu mal-muskoli jew inkella dawk ta' nervituri. U allura bażikament huma ċċekkjaw jekk hemmx dawn il-kundizzjonijiet dan l-screening li sar fl-iskola. Minn hemmhekk fejn irriżulta li kien hemm xi kundizzjoni preżenti u mbagħad il-ġenituri ġew innotifikati skont ir-riżultat ta' dak it-test li sar dak il-ħin. Fil-fatt, mill-172 test li saru, 29 tifel u tifla riżulta li kellhom bżonn testijiet ulterjuri. L-ortoptist kitbu nota għal kull tifel u tifla skont ir-riżultat. Apparti li nkitbet din in-nota, għal min instab li kellu diffikultà, in-nota ġiet ukoll segwita b'telefonata ħalli l-ġenitur mhux jirċievi karta d-dar u jgħid għandu diffikultà u ma nafx eżatt. Anzi ma kempilna kull ġenitur biex nispjegaw eżatt x'kienet id-diffikultà. Issa, mhux ħajmorru servizz fil-privat, imma professjonisti mill-primary healthcare stess jerġgħu jagħtuhom appuntament ieħor biex jiġu followed up skont il-bżonnijiet tagħhom. Il-pjanu li dan il-proġett jiġi estiż, mhux biss fi skola sajf imma tul is-sena akademika fl-iskejjel tal-Istat u tal-Knisja kollha. Dan biex minn ta' età żgħira it-tfal ikunu jafu b'xi kundizzjonijiet li jista' jkun li jkollhom u jevitaw milli dawn jikkomplikaw ruhom fil-futur. Importanti li meta l-ġenituri jirċievu dawn l-istediniet biex it-tfal jipparteċipaw jaċċettaw u jkun jattendu biħġarhom ħalli ovvjament nevitaw li jkun hemm diffikultajiet.